Is-sibt filgħodu l-Prim Ministru Joseph Muscat żar il-maratona tar-roti minn qalbna għal qalbkom, maratona li qed tittella biex jinxtraw għadd ta' defibrillaturi esterni li jitpoġġew fl-iskejjel madwar il-Gżejjer Maltin. Defibrillatur huwa għodda medika li tiġi użata meta qalb xi ħadd tieqaf tħabbat billi jagħti xokk elettriku żgħir f'sider il-persuna biex il-qalb terġa' tibda taħdem. Kull għalliem u student ser jingħata taħriġ bażiku ta' kif għandu jagħti l-ewwel għajnuna. Il-Prim Ministru Joseph Muscat faħħar id-dedikazzjoni tal-volontira u tal-istudenti u għalliema li jagħmlu din l-attività suċċess. Anke s-Segretarju Parlamentari għall-Isport Stefan Bontempo żar din il-maratona u fil-każ tiegħu ma naqsux żewġ dawriet bir-rota. Din hija l-15 edizzjoni tal-maratona bir-roti u s'issa fi 15-il sena nġabru madwar €900,000. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ biex jagħti id-donazzjoni tiegħu.